Sur President, nixtieq nistaqsi lill-Prim Ministru jekk hux ser jagħmel stqarrija ministerjali dwar l-aħbar xokkanti illi kellna llum, il-Ministru tal-Gvern, il-Ministru Konrad Mizzi, ġie żvelat illi għandu kumpanija fi New Zealand u li għandu trust fi New Zealand u għandu kumpanija fil-Panama. Din hija aħbar xokkanti illi kulħadd hemm barra qiegħed jitkellem fuqha u li nistennew illi l-Prim Ministru iqum u jagħti spjegazzjoni fuq dak illi qiegħed jingħad hemm barra. Dawn il-trust u din il-kumpanija, Sur President, ġew reġistrati kemm ilu il-Ministru Konrad Mizzi. Mhux qabel ma sar Ministru, imma kemm ilu Ministru. Biex niftehmu x'inhu trust mhux fiduċja, għax għal dal-Gvern trust mhux fiduċja tfisser borża flus fi New Zealand. Dak li tfisser għal dal-Gvern trust. U biex niftehmu il-Panama hija pajjiż illi huwa meqjus bħala pajjiż illi hemm diffikultajiet kbar. Ħmieġ kbir, permettili, Sur President. Permettili, qed nistaqsi mistoqsija jiena. Il-Panama huwa pajjiż illi marbut u msemmi mal-evażjoni tat-taxxa, mal-ħabi ta' flus, mal-ħasil tal-flus u mal-ħmieġ. U nsiru nafu li Ministru tal-Gvern għandu kumpanija fil-Panama. Il-kumpaniji fi New Zealand u fil-Panama, Sur President, ma tpoġġix il-paga tal-Ministru fihom, tpoġġi flejjes kbar, tpoġġi miljuni kbar. Għalhekk jinfetħu dawn it-tip ta' kumpaniji u dan meta pajjiżna stess huwa ċentru finanzjarju. Imma minflok il-Ministru Konrad Mizzi ġie żvelat illi għandu trust in-naħa l-oħra tad-dinja fi New Zealand u kumpanija in-naħa l-oħra fil-Panama tad-dinja. U allura aħna nixtiequ nkunu nafu jekk il-Prim Ministru hux ser jagħmel stqarrija biex jgħidilna l-informazzjoni kollha fuq din il-kwistjoni. Anki meta wieħed iqis minhu il-Ministru Konrad Mizzi. Il-Ministru Konrad Mizzi illi bih l-Ene Malta, illi bih il-Power Station tal-BWSC bil-ħabi, bil-kuntratti mhux pubblikati, illi għam ħafna affarijiet oħra, illi għażel lin-nies illi jibnu l-Power Station tal-Elettrogas, illi mar l-Azerbajġan bil-moħbi, illi tal-kontratti l-Sokar, illi privatizza l-isptar ta' Għawdex, illi privatizza l-isptar ta' St. Luke's, illi privatizza l-isptar ta' Keringrek, illi għandu l-mara illi tieħu 13,000 euro fix-xahar u illi għada se jsir viċi kap tal-Partit Laburista. Għalhekk, Sur President. Ejva, grazzi. Jien ma nistax nordna l-ħadd li għamel sqarrija. Jara sedja ma l-ebda poter li timponi biex isir sqarrija. Jara Prim-Ministru. Jien mhux ħanagħmel sqarrija, ħanagħmel biss dikjarazzjoni fuq l-ineżattezzi kbar li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Kont ħanagħmel sqarrija fuq il-każ li kien hemm illum il-qorti ta' korruzzjoni fi żmien il-Gvern li jirrappreżenta il-kap tal-Oppożizzjoni. Nistieden il-kap tal-Oppożizzjoni biex id-dikjarazzjonijiet li jagħmel fosthom dwar flejjes li hemm f'dawn il-kontijiet irrepetihom barra x'naħseb li huma libellużi. Le, mux tistaqsi. Trid iġġor ir-responsabilt irrepetihom barra dal-affarijiet, jien li nista' ngħid hawnhekk huwa li jirajt id-dikjarazzjoni draft tad-dikjarazzjoni tal-ASI, mhux veru dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni dan sar kemm ilu Ministru Mizzi jisu lilhom is-snin, saret fix-xhur jgħaddew, qiegħda ddikjarata fid-draft tad-dikjarazzjoni tal-ASI li ħadd tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra skont kif jipprovdu. Ġobkom, ekk joġob kompli permess. Kienu jkun hemm kwestjoni kieku għamilha il-Ministru Mizzi u ma ddikjaraħx. Il-Ministru Mizzi qed jiddikjara ħajku qed jippubblika kollox fid-dikjarazzjoni tal-ASI. Missek mela makxi. Onorevoli kap tal-Oppożizzjoni, ekk joġob. Missek il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li ħajddikjara kixfulu, messa stenna d-dikjarazzjoni u kieku ma ddikjarax u mbagħad kixef wara. Il-Ministru Mizzi żgur ma għamilx bħal Ministru Ostingat li nessa jiddikjara kont fl-Iżvizzera.